twaqqaf fond ta' €1,000,000 biex il-kunsilli lokali jkunu jistgħu joħorġu bi proposti għal proġetti kapitali fil-lokalità tagħhom. Il-Gvern għandu l-intenzjoni li jġedded dal-fond kull sena għal 3 snin li ġejjin. F'dan il-fond se jkun hemm ukoll dawk il-flus frankati mill-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali li kienu se jsiru fl-2017. Tabbar dan waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru tal-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Stefan Buontempo. Dan il-fond se jkun taħt idejn bord tal-għażla li se jevalwa b'mod indipendenti mingħajr intħil mill-Ministeru fuq dawk il-proġetti li l-lokal l-aktar ikollu bżonn. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Buontempo spjega kif il-Kunsilli Lokali qed ikunu mħeġġa biex ma jiddependux biss fuq dan il-fond, imma anke jfittxu modi oħra ta' finanzjament bħal private partnerships u sponsors. L-għan ta' dan il-fond huwa li nikkultivaw kultura ta' pjanar aktar responsabbli u sostenibbli fejn jidħlu proġetti kapitali fil-lokalitajiet. U biex inħeġġu lill kunsilli Lokali biex ikunu innovattivi u jinvolvu l-settur privat f'dan l-investiment fil-pajjiż. Il-kunsilli interessati f'din l-inizjattiva għandhom jissottomettu l-proposti tagħhom lill-Ministeru sa 30 ta' Jannar. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet saret referenza għal rapport tal-Awditur Ġenerali fuq il-Kunsilli Lokali. Stefan Buontempo qal li f'dan ir-rapport kien irrimarkat kif taħt amministrazzjoni preċedenti il-proġetti kienu jinbdew imma ma jitlestewx għax ikunu spiċċaw il-fondi allokati. L-istess rapport kien irrakkomanda lill-Kunsilli Lokali sabiex inaqsu l-ispejjeż u jippjanaw minn ferm qabel il-proġetti tagħhom. Intant saret referenza l-investigazzjoni mill-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja li għaddejja fuq il-każ tal-Maġistrat Carol Peralta li kien organizza festin tal-miliet fl-awla tal-Qorti. Hawnhekk il-Ministru Owen Bonnici qal li qatt m'għandux fideh ir-riżultat ta' din l-inkjesta.